Merba zbieħ tiegħi, jiena miżġula u hekk nitalmu nieħdu gost flimkien. Kif intom zbieħ? Kollox sew li m'għandi storja ħelwa likom. L-istorja jisimha Endru l-ajruplan li huwa miktub minn Natalie Portelli u għandu l-grafika ġifieri tmenġijiet tfal ta' Mark Anthony Villa. Ippubblikat minn Wise Owl Publications. Kemm hu sabiħ u ġvera u naqra speċjali dal-ajruplan x'qegħdin taraw differenti fih tfal. X'kuluru l-ajruplan? Eżatt, roża u mnieħru vjola u x'għandu hawnhekk? Għajnejn u ġvera tfal naqra speċjali donnu dan dal-ajruplan. Endru l-ajruplan, kidba ta' Natalie Portelli. Ejja nibdew tfal. Ħanġi iktar viċin ta' aħjar u ġvera. Endru l-ajruplan kien iħobb jaħdem għal ftit ġranet ma kellu xejn x'jagħmel. Kemm beda jiddejjaq, anki jien niddejjaq naqra ma nagħmel xejn. Kien iħobb itir u beda jaħseb xogħol seta' jivvinta. X'nista' nagħmel? Sakemm Endru l-ajruplan kien għadu qed jaħseb resaq pilota leħu qallu sar il-ħin biex nibdew naħdmu. Kemm ħa pjaċir? Il-pilota solvilu problema. Il-pilota mela t-tank u taru il-fuq. Endru l-ajruplan tar fuq il-belt sakemm ftit ratiċ kien. Tom ġieli mortu fuq ajruplan. Forsi xi darba tmorru fuq ajruplan u iktar ma titilgħu il-fuq iktar tibda tara l-affarijiet żgħar. Id-dar tagħkom tiġi daqshekk kara. Kemm kien ferħan f'ħin qasir wasal l-ajruport fejn kien hemm ħafna nies jistennewh. Kulħadd rikeb l-ajruplan. Il-passiġġieri għadu jħarsu mitwieqi minn hawnhekk ara tfal. Wara satejn fl-ajru waslu ġo pajjiż ieħor. Kulħadd niżel fl-ajruport il-ġdid. Endru l-ajruplan ma bedux iħossu sew. Xi ġralu ja ħasra, araw wiċċu tfal. Isu naqra mdejja u ġvera. Kellu xi ħaġa ħażina. Il-pilota ħadu l-garax u solvewlu il-problema. L-engineers. Issa seta' jerġa' jtir. Endru l-ajruplan tal-il-fuq u baqa' jtir sakemm għadda meħdej gżira żgħira. U ra xi nies. Ara dan-nies tfal x'inhuma jagħmlu? Kienu qed ixejru u jitolbu l-għajnuna. Ajjut! Għalkemm Endru l-ajruplan ma kienx jafhom, xorta niżel ħdejhom kemm hu qalbu tajba mar jgħinhom. Dawn qalulu li l-vapur li kien fuqu ereq u huma sal-gżira. Tara xi ġralhom ja ħasra. Lanqas kien jafu fejn qegħdin. Issa ngħinkom jien qal Endru l-ajruplan u kulħadd tela fuq l-ajruplan. Ibnalla mela kien għaddej minn hemm, mamma mija x'kienu jibqgħu hemm waħedhom fuq dik il-gżira. Għax vera tfal. Żewġ titfal kienu se jibdew imissu il-buttuni imma ndunaw li mhux suppost. Għalhekk marru bil-qiegħda ħdejn l-oħrajn. Ftit wara waslu l-ajruport. Kulħadd irringrazzja lil Endru l-ajruplan x'ma tirringrazzjax. Għamel biċċa xogħol bħal dik. Ħelishom u ġvera tfal tolbiża ma immaġina tfal tintilfu. Le, għalhekk tajjeb li nibqgħu mal-adulti u ġvera ma xaqt li nkunu nafu li jkun kbir
mama, papa, ħabib tagħna li nkunu nafu, ħabiba tagħna nkunu nafu, tija nanna, insomma fimtuni xirrid ngħid. Jekk oġbitkom ħafna l-istorja tfal nixtieqkom tagħmlu thumbs up. Nfakkarkom ukoll tfal li dan mhijiex l-unika video li hawn fuq dan iċ-channel hawn ħafna iktar, allura sakemm jiena ntella aktar filmati tfal nixtieqkom taraw aktar il-filmati li hawn ġo dan iċ-channel. U jien narakom darb'oħra. Tafu xiex? Inħobkom ħafna jien. Merba sbieħ tiegħi, jiena miżġulu hekk nitalmu Wise Owl Publications. Huwa publikat minn Wise Owl Publications. U